Ir-rebbieħ tal-Premju Żagħżugħ tas-sena 2019 hija Nicolette Aquilina. Dan il-premju jiġi ppreżentat mill-Moviment Kerigma li jinnomina n-numru ta' żgħażagħ li tul is-sena jkunu taw kontribut siewi lis-soċjetà. One News tkellem ma' Aquilina li għamlet xogħol volontarju f'Ħalluqa. Nicolette hija wkoll il-President taċ-ċentru żgħażagħ ta' din il-lokalità u bit-tmexxija tagħha tħeġġeġ ħafna xogħol volontarju. Aħna fil-grupp tagħna għandna fuq 40 membru li attendu l-laqda tagħna u huma wkoll jagħmlu xogħol lejn il-komunità, lejn in-nies, lejn anke ġieli morna ġo istituti biex ngħinu. Aquilina saħqet ukoll fuq l-importanza tal-volontarjat għaliex dan mhux biss jagħmel il-ġid fis-soċjetà. Jiena nixtieq ngħid li l-iktar żgħażagħ biex jersqu iktar lejn il-volontarjat hija xi ħaġa sabiħa u sodisfazzjon ħafna li tħoss ta' wara l-kwinti hija xi ħaġa li qatt ma tista' tħoss jekk m'intix parti mill-volontarjat. Nominati għal dan il-premju kien hemm ukoll Jean-Claude Borch, Amy Katkuti, Nathan Borch u Martina Livori li l-koll għamlu xogħol volontarjat differenti fis-soċjetà. Il-President George Vella wkoll kien preżenti għaċ-ċerimonja u faħħar l-impenn ta' dawn iż-żgħażagħ fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.